L-eks ministru laburista Westina Bela sa postu b-mod permanenti għal pizwieten e kif ġi inaugurat monument tijaw fil-misra ħemsemmja l-eħstess wara l-knisja. f li fakret il-kontribut li tal il-pajizna l-eks ministru laburista u għagġi deskrit pala raġel ta' n-nis u li kien dejjem lest li jgħin il-kulħat. Il-monumenta s-sura Bela u għaxol fil-bronz tal-artist Joseph Katkuti, Il-monument għandu għat ta' simbolizmi fostom il-gazzetta Torċa li t-iċet is-sem tijaw fil-qasam trade unionistiku. Dwar l rwol tijaw bħala ministru, għabela ġi deskrit bħala persuna strumentali għal-reformi tas-snin 70 li rrit jimplementa l-Prim-Ministru ta' dak kizmin Dumin Mintov. Uħut mizzwieten li jeshu u ħadmu fil-qrip ma' Westijn għabela, id-deskrivewħ bħala raġel biesel izda li dejjem kellu ċans jismahom. Kien bnedem diffiri umli u li umli kim ta' ministru jina dejjem niftakru ġifiri jil-ek id-dar tiegħu hija d-dar tan-nies. Jidħol billej hekk se parlament u kien jibqgħu kważi kważi ikkabu dejjem sebba ma' mintof. Dik huwa kien ribħafna ħafna ta' mintof. ta' vera. Kuljum xogħol non-stop. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-memori distinti tiegħu ta' Wistina bela bħala Ministru. Il-rakkonta li l-ewel darba li il-taqaw kien fl-1996 fil-bini tal-parlament, meta muskat kien għadu ġurnalist u għabela kien kellim għallarmata armata għalli fustina għabela ra persuna onesta li għanda s-servi ta' eżempju għal-politiċi kolla. Il-Prim-Ministru temjiet li jibqa għajiftakar fil-messax ta' ugur l-rċiva minan twistin għabela f-marzu tal-2013 dak l-ħal ġurament ta', -ġur -ta Prim-Ministru ta' Malta. Messaċ li fih għallu li jinsab kontent ħafna, waqt li għu ħidma mill-aqwa. Wistina Bela ġi l ewel darba fil-parlament fl-1966 u serva għal 30 sena sħax sal-1996. U s-serva bħala segretarju parlamentari u iktartart ministru għall-finanzi kif ukoll ministru għall-iżvilup u ministru għall-enerġija u l-portijiet. Huwa għaserva wkoll bħala deputat prim-ministru bejn l-1981 u l-1982.